Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Eżibizzjoni ġdida f'Għawdex li ġib l-isem ta' Carbonaro qed tixħed dawl fuq 60 xogħol tal-artist rinomat Paolo Carbonaro, il-koll mill-kollezzjoni privata tiegħu. Fl-aħħar ta' kull xahar il-katakombi ta' Bistra ġewwa l-Mosta se jkunu qed jinfetħu għall-pubbliku. Fihom hemm mistura storja unika li matul is-snin ġibdet l-attenzjoni ta' bosta studjużi. Għat-tielet sena konsekuttiva il-Festival Nazzjonali tal-Banet se jkun qed jiċċelebra lil diversi kompożituri u banet lokali, bil-kottonera bħala sfond għal dan kollu. Fl-Isla, ix-xogħlijiet visivi tal-artista multidixxiplinarja Alexia Baltacchino se jkunu qed jiġu eżibiti fl-wirja tagħha Synesthesia, The Sense of Beauty, bħarsa lura lejn il-moviment estetiku ta' tmiem is-seklu 19.